il-16 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Gwaj għar-rajja li jqirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi. Oraklu tal-mulej. Għalhekk dan jgħid il-mulej, Alla ta' Iżrael, lir-rajja li jiraw il-poplu tiegħi. Intom xerrittu n-naġ tiegħi, gerrixtuhom u ma ħadtux aktar ħsiebhom. Arawni, sa naħseb fikom jien minħabba l-ħażen ta' għamilkom. Oraklu tal-mulej. U jiena niġbor il-fdal tan-naġ tiegħi mill-artijiet kollha li xerrittom fihom. U rreġġaħhom lura lejn il-mera tagħhom. U jnislu u joktru. U nqiegħed fuqhom rajja li jirawhom. U ma jitbeżżawx aktar. Ma jitwaħxux. U ħadd minnhom ma jonqos. Oraklu tal-mulej. Araw. Għad jasal żmien, oraklu tal-mulej. Meta nqajjem lil David rimja ġusta, li saltan ta' sultan, u jmexxi bil-aqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmien u ġuda jkun salf, u Iżrael jagħmar fi żgur, u dan hu l-isem li sejħulu. Il-mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni. Ħdejn l-ilma fejn is-sriħ jaħodni. Hemm mhu jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija. U ddim l-edewa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi, iva, jimxu it-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. U nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, imma issa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bogħod, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu hu s-slim tagħna u li minna tnejn għamel poplu wieħed billi ġarraf il-ħajt li kien jifridna, il-mibeda ta' bejnietna, u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu, il-liġi, bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn, rid bekk joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi it-tnejn bejnietom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih qered il-mibeda ta' bejnietom. Imbagħad ġie ħabbar is-slim. Slim lilkom li kontu fil-bogħod u slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għanna bispirtu wieħed it-tħul għalant il-missier.
il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-naċ tijaj jisimaw leħni u jiena narafom u huma jimxu warajja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, l-Apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesù u qalulu kull ma kienu għamlu u għallmu. U hu qalilhom: Ejju miegħi, intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dajsa waħedhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u tilqu jiġru l-hemm bil-mixi, nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'ħin niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom ngħaġ bla ma għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek, Kristu.